bl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. L-qudisa sa nofruha l-erwieħ ta' Mary Rose u John Vella. Għas-soltu nagħtu merħba lilkom eżis Pellegrini li ninġabru għal dawn l-erbat tal-Madonna bit-tħejjija tal-Għid tagħha tal-mogħdija tagħha minn din id-dinja għand il-mulej. U nilqgħu magħna hawnhekk anke lil ħutna li jinsabu fil-bot, speċjalment lill-morda kollha tagħna li jkunu iseguna permezz tal-mezzi soċjali, lill-anzjani tagħna, lill-emigranti tagħna speċjalment dawk fl-Awstralja li bħallhom jiltaqgħu ġewwa Melbourne f'Bacchus Marsh biex jiċċelebraw magħna dawn l-erbat tal-Madonna. Illum nagħmlu talba speċjali wkoll għal vjaġġ li se jagħmel il-Kardinal Mario li jibda nhar is-Sibt li ġej, insa nkun nakkumpanjaw ukoll fil-pajjiżi tal-Gwatemala u l-Honduras fuq stedina tal-isfijiet hemmhekk. Kif se jkun hemm se jiltaqgħu wkoll mal-5 missjonarji li għandna f'dawn il-pajjiżi, 3 fil-Gwatemala li huma Don Anton Grek li kif tafu mill-komunità hawnhekk ta' Pinu saret ġabra sabiħa, inġabru kważi 11,000 euro għal 110 tifran tal-familji tagħhom. Hemm Don Mario Kurmi u l-isptar Don Giuseppe Camilleri tax-Xewkija l-isptar li qed imexxi ftit il-bogħod minn Gwatemala City. Fil-Honduras imbagħad hemm żewġ isfijiet Malti, wieħed minnhom Awċi. Hemm Monsignor Joe Bonello mix-Xara li huwa of Diocesan, patri tal-Franġiskani Minuri, u patri tal-Franġiskani Minuri ieħor huwa Monsignor Robert Camilleri. Hemm nitolbu f'dil qudiesa biex din iż-żjara tal-Kardinal Mario isservi biex isaħħaħ ir-rabta mal-Ruma mal-Qdusija tiegħu il-Papa ta' dawn iż-żewġ pajjiżi kattoliċi ħafna u tkun ta' sapport ukoll għall-missjonarji tagħna. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ta' niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfrilhom, mulej ħnina. Int ir-rajj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bħala ġbija l-aktar safja tas-seta u t-tieba tiegħek tiddi fil-Knisja l-Verġini Marija l-aqwa bl-isbaħ frott tal-fidwa. Għamil li l-poplu tiegħek fil-mixi tiegħu f'din id-dinja dejjem iħares lejn il-Verġini Marija ħajara jimxi sewwa wara Kristu sakemm jasal għal dik li hija l-milja tal-glorja li bil-ferq kollu qiegħda ġa tara fil-Verġini Marija bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u miegħek jgħix bisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-klim ta' Ġeremija bin Hilkija mill-qassisin li kienu f'Ananot fl-art ta' Benjamin. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn ħdan ommok ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Jew Eġibt. Sidi mulej, ma nafx nitkellem, għadni żgħir. U l-mulej weġibni, tgħidx għadni żgħir. Inti tmur kull fejn ibatek u tajt kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek. Oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u mesli fommi u qal l-mulej: ara, għedlek kliemi fuq fommok. Ara, jien llum għedlek fuq il-ġnus is-saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Il-kelma tal-mulej.
Għas-salm responsorjali nwieġbu mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek ngħidu flimkien. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken. Ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għati widen u fittex eħlisni inwieġbu. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna għalija. Intwet li tiġi dejjem is-salvani. Għax blata u fortizza intalija. Alla tiegħi, ħarisni minit il-ħażin inwieġbu. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi. Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi. Sa minn ġu fommi, inti ħtatni, nwieġbu. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. O Alla, sa minn żożiti intallimtni u jinsissa għadni xandar eġubijietek inwieġbu. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla. Min jizraħħa u Kristu. Min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem. Xi żerrija twaqgħu far tajba u għamlu l-frott il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm min ġabru madwaru folol kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fija. In-nies qagħdu l-kol wieqfa fuq ix-xatt. U beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabbolu qalilhom. Darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija ġew la safaru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u marari nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħanuqhom. Imma oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu il-frott min 100, min 60 u min 30. Min għandu id-dnejn ħajjisma' il-kelma tal-mulej. Għanna din il-parabola tal-bidwi li ħareġ jiżra. U għalina it-tifsir hija ħafna sempliċi. Minnu dan il-bidwi huwa Ġesu stess illi fisem il-missier ħajjiżra il-kelma tal-ħajja ħajdawwal u jisaħħaħ. Imma nafx smajtux id-diskors sabiħ li għamil l-isqof tagħna Anton Tewmaner il-ħadd fil-festa ta' San Ġorġ. Għamil diskors qawwi ħafna u ta' min jirrifletti fuq għax mhux biss tisma' u tagħmel tnejnek brasok u tgħid iwa tassew kemm qed jgħid verità. Imma rridu naħsbu kollha kemm aħna saċerdoti u lajċja x'aħna wkoll irridu nisimgħu il-kelma tar-raj tagħna ħanaraw x'inhu jgħid u għalfejn qed jgħidu għaliex mill-pożizzjoni fejn hu qiegħed mhux qiegħed pożizzjoni ta' onur imma pożizzjoni ta' responsabilità kbira. Ma jistax ma jkellimx lil merħla b'dak il-mod li qiegħed ikellimna u jiftinna ftejta għajnejna. Fil-festa ta' San Ġorġ għalinna minnu d-dragon illi qiegħed jibla fi żmien San Ġorġ l-ewwel innaġiet imbagħad li tfajla tal-imperatur li aħna nafu li kienet il-Knisja. Illum il-Knisja jeżister aħna Knisja ninsabu kontinwament minn dan id-dragon tal-konsumerizmu. Id-dragon li jkisser il-valuri tagħna aħna weġġew. Ħafna minnkom li qegħdin hawnhekk tweġġew jekk ulidkom ma jmurrux il-qudiesa tal-ħadd u tinkeddu tgħidu aħna tallajnihom sewwa, imma x'inhu jiġri fil-ħajja tagħna? Tinkeddu meta tarawhom ma jgħixux il-valuri tal-Vanġelu, tinkeddu meta ma tarawx li l-kelma talla qiegħed tagħmel frott fihom, kif għamlet fikom u kif għadha tagħmel fikom. Imma se nagħmlu aħna.
Aħna rridu nippreparaw il-qalb tagħna għalqa fertili kontinwament. Aħna rridu nitolbu lil Mulej biex f'din is-sħana, f'din in-nixfa mhux ta' madwarna tal-barra mill-Knisja, tal-qalb tagħna. Rridu nitolbu kif sassaqijna din l-art nixfa, jekk mhux bil-kelma setana tiegħek, jekk mhux bl-eżempji sbieħ tal-qaddisin tiegħek. Il-qaddisin kienu dejjem nies ta' kontradizzjoni kbira, ma mxewx mal-kurrent. Aħna palissa qed niċċelebraw il-qaddisin u niċċelebraw pompa kbira u hekk għandu se. Imma jekk jien ma nimitax dak il-qaddejs ħajdawwar wiċċu minn fuqi. Mhux ħajħares lejja bit-tjubija, mhux għax nollu għom il-fuq kif nieħu pjaċir nagħmel kieku jien se jieħdu pjaċir. Jieħdu pjaċir meta l-qalb tagħna naħartuha u tkun lesta biex tintalab l-eżempji sbieħ li ħallewna huma eżisti. U dejni il-mixja tal-Knisja. Aħna hawnhekk niġu nqimu lill-Verġni Marija, ma mhux b'abitudni, mhux bidrawali, għax nafu li l-għajn tal-ħajja qiegħed għax aħna nisimgħu il-kelma ommi ħuti minn huma l-bieraħ il-Vanġelu, ommi ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jagħmlu r-rieda tiegħu. U aħna niġu hawnhekk bil-qalb tagħna maħruta. Jekk ma tkunx maħruta tiġi x-xita u tballat fejn is-sejb, ma tidħolx. Jekk il-qalb tiegħi maħruta lesta, allura l-kelma ta' Alla illi Ġesu jiżra kontinwament permezz tal-kelma tiegħu, allura se tagħmel frott. Mhux kliem ġdejt għalina. Huwa kliem li l-Knisja jgħidilna Pawlu 6 fl-Evanġelju Nuzzjandi, il-Knisja tieqaf teżisti jekk ma xandarx. Jekk ma xandar sawwaq fet il-Knisja. Mhix opxjena l-Knisja, mhux għażla. Jekk mhux sanxa il-Knisja min aħna ta' mhux l-isqof u l-kardinali u l-Pap. Aħna. Però l-Papa meta ġie hawn qegħdin nirriflettu fuq id-diskors tal-Papa 7 darbiet il-milja fil-lingwaġġ Bibliku. Għal 7 darbiet il-ferħ tal-Knisja hu li tevanġelizza. Il-ferħ tal-Knisja hu li xanda. Il-ferħ tiegħu tiegħek hu mhux kemm nitlob waħdi u kemm ngħid rużarju u kemm ngħid kurunelli li huma sbieħu jien ngħidhom u jħallu frott. Ma mhux dak kemm se nevanġelizza. L-ewwel mhux bil-paroli, intom tafu ma' wliedkom, ma' ħbiebkom kemm il-kelma tagħna hija dgħajfa u kemm ħafna drabi ma tagħmel bl-eżempju. Toħdux tinkwetaw jekk wliedkom mhux qegħdin jiġu, mhux ma tinkwetaw, imma x'ħantuhom li inna nfusna. Urruhom il-ferħ, ejja nurruhom il-ferħ li aħna nħossu meta niġu hawn fis-santwarju meta morru l-Knisja nhar ta' Ħadd u niġu lura mimlijin b'entużjażm tisma' xi priedka bħal ta' nhar ta' Ħadd, bħal nhar Ħadd li għadda tal-isqof u jimliek b'kuraġġ kbir u jġalek tirrifletti u tħalli l-frott fejk. Ejja nurruhom li l-kelma tal-Alla li aħna qegħdin nisimgħu hija għajn ta' ferħ għalina għax imbagħad jekk jarawna nilmentaw fuq kollox, niġġieldu u ngergru. U għax kollox ixebba ngħidu dawn mhumiex in-nies tal-Vanġelu, għax il-Vanġelu minnu nnifsu huwa għajn ta' ferħ. U kmux għajn ta' ferħ mhuwiex il-Vanġelu, għax mhuwiex il-bxara tajba, mhux hekk. Imma kollox għattela u hekk għalija u għalikom għall-isqof għal kulħadd. Imma knagħmlu kieku sforz flimkien, jekk nixeru sufarin żgħir, kulħadd jgħid illum irid nagħmel ġest id-dar tiegħi. Tqabbad dak is-sufarin f'dinja mudlama. Il-Papa jgħidilna ibqgħu mixjin dejjem fit-triq tal-evanġelizzazzjoni hawnhekk quddiem is-santwarju tagħna. Għallinna wkoll imxu flimkien, kunu sinodali, mhux kulħadd tar rasu, inħares madwari ħalli nara min qiegħed lura u kif nista' immexxih fil-pass tiegħi. Jgħidilna wkoll biex nilqgħu lil xulxin bejnietna mhux biss għad-del tal-Knisja ma barra mill-Knisja. Għax barra mill-Knisja, barra minn dak il-bieb jiġu ħafna nies għandhom għaġ kbejra l-Alla, kultant anke tbissima twassalhom biex fina l-insara nfakruhom f'Alla. Fl-aħħar nett dejjem il-Papa jgħidilna sentenza sabiħa l-evanġelizzazzjoni tgħaddi permezz tal-umanità tagħna. Jekk aħna inkunu mimlijin bl-imħabba, b'ottimizmu, bil-ferħ xandalna l-Kristu. Għaw ħafna nies li ma jemnux fi Kristu wix għandruħ. Ngħid din u nispiċċaw nagħlqu Mahatma Gandhi illi ma kienx nisrani qal kieku nixtieq insen nisrani għax it-tagħlim ta' Kristu huwa sabiħ ħafna. Imma ma narax lill-insara ferħanin bil-preżenza ta' Kristu
illi ix għandu fit-tagħlim tagħhom. Eżis kemm importanti li aħna nkunu nies illi bemilna bl-imġiba tagħna nxandru l-Kristu kull fejn nkunu ħatenna. Il-Verġni Marija li fis-skiet tagħha kontemplat il-kelma tiegħu u xandritu bemil ħimet. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Meġburin madwar l-artal tal-mulej jew issa bil-qalb miwieġbu għal din il-kelma tal-labit talb tagħna. Nitolbuk o Verġni Marija tina s-saħħa fid-djufija tagħna biex ma nkunux bnedmin li naqaf kontradizzjonijiet fil-li nħobbuk u fil-li natu kontra xieda. Tina l-grazza li nkunu integri qudiem il-kelma ta' ibnek Ġesu. Nitolbu. Għatina l-kurat speċjalment ġenituri u formaturi l-umanità l-ġdida ta' żmienna żgħażagħ it-tfal l-adolescenti. Tina l-grazza li ma naqtawx qalbna meta naraw li l-ulidna jibirdu iż-żgħażagħ tagħna forsi jitbedu mill-prattika tal-fidi. Imma għamilna mill-ġdid bdejwa miegħek fit-tixrid ta' żerrija l-ġdida tal-evanġelizzazzjoni. Nitolbu. Għati l-qawwa lill-Papa u l-isfijiet biex ma' qudiem miegħek fit-talb u fil-fidi ikunu kapaċi jmexxuna dejjem lejn il-mirat ta' dejjem. Nitolbu. Namlu talba għal dawn iż-żewġ pajjiżi li se jżuru l-Kardinal il-ġimgħa d-dieħla, il-Gwatemala u l-Honduras, speċjalment il-missjonarji tagħna. Fader Anton waqt li se nkunu hemm se jiċċelebra il-25 sena mis-saċerdozju tiegħu u l-25 sena mill-bidu tal-missjoni tiegħu ġewwa l-Honduras. Nitolbu ħalli l-eżempju tiegħu ta' sħabu jqanqlu ħafna żgħażagħ oħrajn kemm għas-saċerdozju u anke għal missjoni ta' apostolat lajkali li hemm bżonn fil-Knisja. Nitolbu. Impoġġu fil-qalb tal-Verġni Marija fil-waqt li nħarsu fiss lejn il-wiċċ mimleħnina tagħha npoġġula lill-morda, lill-anzjani, lil dawk fostna hawnhekk illi huma jimħabtejn minħabba l-mart jew diffikultajiet tal-ħajja biex ma jaqtawx qalbhom u jħorġu minn hawnhekk imqawwijin bl-għajnuna li tagħtina lill-Verġni Marija mill-kwadru mirakulus tagħha. Bil-qalb, Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fissija. Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missieri li jista' kollox. Naddafna mulej l-offerta li għamilna lill-ismek u tagħmel l-Knisja tiegħek minn jum għal ieħor dejjem aktar issir tixbaħ il-Kristu b'dak ix-xebħ li tara u tfakkar fl-om glorjuża tiegħu u li jgħix wisalpan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien irroddulek ħaj. Int fil-Verġni Mqazza Marija tajt li l-Knisja tiegħek xbija l-aktar safja ta' dmir taqqa u tal-glorja li għati kollha. F'Marija, il-Knisja tara Verġni magħrufa
għal-fidi sħiħa tagħha. Tara arusa marbuta brabta ta' mħabba li ma tinħal qatt ma' Kristu l-arus tagħha u sieħba miegħu fil-passjoni tiegħu. Tara illi nislet iben taħt id-del tal-Ispirtu Santu kollha ħerqana l-ġejt tal-bnedmin kollha. Tara sultana imżejna bġawar ta' virtu libsa x-xemx u b'kuruna ta' kwiekeb fuq rasa, imsieħba l-dejjem fil-glorja ta' Sida. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l-dejjem qudiemek iqimu bil-kobor tiegħek fl-imkien ma' tagħhom. Ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennu lek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull dusija għaddes għalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla ħajr kanċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Jiena danu il-misteru tal-fidi ħabru il-mew tiegħek mulej xandru bil-fer il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajr ċoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqdu. Miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mary Rose u John Vella li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier illi tista' kollox flimkien mal-Ispirtu s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nersqu din il-qalb tal-Missier u ma ngawdux din it-tanniqa li se jagħtina l-Missier aħna biss, imma ndaħlu magħna lill-eżis tagħna persuni li nafu li għandhom bżonn din it-tanniqa tal-Missier. Persuni li għaddejjin minn mart, minn teħtaqal, minn diffikultajiet, minn nuqqas ta' inkoraġġiment. Aħsbu f'xi ħadd ta' għażiż ħalli jirċievi magħna din it-tanniqa tal-Missier fil-waqt li nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dhunubietna bħalma naħfru lil min huwa ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu illi qed jiżra iż-żerrija tat-tama fil-qalb tagħna jew niftħu il-bib ta' qalbna għalih ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santisma Trinità. Mela lilek, o Marija,
aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija intella s-sema bil-ruħ u l-ġisem, itlob għalina nitolbu. Għamil mulej li l-Knisja tiegħek imwettqa bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija taffef timxi l-qudiem fit-triq tal-Evanġelju sa ma tasal għad-dera ħinja tas-slim li ġa qiegħda tgawdi għal dejjem il-Verġni Marija l-qaddejja ċkejkna tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.